Tiftakru dak iż-żmien tiegħek stess jew forsi ta' tfal jew xi ħadd jiġi minnek illi għall-bidu kienu pereżempju jsibuha diffiċli huma kmieni għall-iskola. Kienu jsibuha diffiċli illi jagħmlu l-homework wara l-iskola wara xi 3 xhur jew 4 xhur kemm idum holidays tas-sajf. Imma mbagħad ġimgħa wara ġimgħatej wara xahar wara tant ikunu daħlu fir-rutina illi għalihom issa ġie xejn mhu xejn. U l-aħbar it-tajba hija din illi di ma toġbis għall-iskola, imma tot meta nagħmlu xi xogħol ġdid jew nibdew xi ħaġa ġdida, fosthom iva anke il-health and fitness. Mela hawn min jimmaġina illi biex ikollna s-saħħa tagħna u l-fitness tagħna tajba, trid tkun qed tagħmel kollox perfett, irid ikollok xi dita ta' barra minn hawn, tagħmel training illi kemm qatt smajt bih qabel, xejn affattu. Fil-verità ikunu naqriet żgħar illi meta mbagħad tidrom tinduna kemm fil-verità xejn mhu xejn. U llum ħansemmi dawn naqra affarijiet żgħar biex nara taqbilx miegħi jew nieħu gost anke nisma' l-opinjonijiet tiegħek tagħmel daqsxejn ta' reply jew tibgħat li private message. Ara inti ta' affarijiet żgħar illi meta tibdilhom, speċjalment ma' żmien, ħatgħid u iwa, vera dratta di, qasadni ninduna, qasadni nħoss li qed nagħmel effett. Pereżempju, min jieħu s-soft drinks sokkor normali, meta jaqleb għal sempliċement sugar free jew it-zero, dik il-bidla biss, speċjalment għal min ikun jixrob soft drinks fil-kwantità, diġà ħadd wassal biex dak li jkun jifranka ħafna kaloriji. Ħafna kaloriji, waħditli, illi il-maġġoranza l-kbira ġejjin minn sokkor, jekk mhux kważi kollha kważi tajjeb. Mela dik number 1, naqilbu minn soft drinks normali għad zero diġà huwa pasta ġgant il-qudiem. U ħajkun hemm min jgħidli mhux aħjar tgħidilhom biex jieħdu l-ilma. Iva dan l-ilma aħjar. Però għax aħna rridu naraw illi kemm jista' jkun il-bidliet ma jkunux daqshekk ta' ċum bum fuq diversi nies. Bidla żgħira bħal din illi kważi t-toma tas-soft drink tibqa' kważi l-istess, ħatifrankalna però ħafna kaloriji u din twassal għal ħafna telf ta' xaħa f'ħafna nies. Mela dik number 1, is-soft drink. Number 2, ejja ngħidu jiena għandi tendenza illi għal mod tal-kelba nqum filgħodu u nibqa' sejjer ix-xogħol dirett għal bot tal-kelb. Jekk minflok ngħid, isma' jiena ħanibda nofsija tikk aktar kmieni, nofsija kollox ta'. U f'dik in-nofsija ħanagħmel l-exercise. Jista' nagħmlu minn dan. Nista' ngħid pereżempju ħammur nagħmel l-exercise x'imkien bħalma nagħmlu aħna New Better Life in-Naxxar jew anke online fej is-sessions jibdew fis-6:20 ta' filgħodu u jkun hemm waħda warajha eżatt fis-6:05. Pereżempju, għax ħafna nies jgħiduli kemm hu komdu il-fatt li ma tisibx traffic, il-parking mhux problema, għax dak il-ħin nofs Malta tkun għadha rieqda, insomma.